Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-om qegħdin nofru dil-quddisa għal bżonnijiet tal-familja Muscat. Fil-Vanġelu llum se niltaqgħu ma' Ġesu li jfakkarna li l-liġi qiegħda hemm bħala indikazzjoni, però qabel kull liġi hemm il-persuna. U għalhekk biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasmu. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom, mulej ħnina. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-nax tiegħek, Kristu ħnina. Int li dejjem tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bejn bit-tieba lejn l-uliet eżiż tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tassew u jiksbu l-wirt għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel littra ta' San Pawl Apostol Korintin. Ħuti, minni u minn Apollo, intom x'titgħallmu, x'jiġifieri, mhux iktar milli hemm miktub, ħalli ħadd minnkom ma jinfetaħ b'wieħed kontra l-ieħor. Int, minnu li għażlek, x'għandek li ma ngħatalekx, u jekk ingħatalek, il-għala tiftaħar bħalli kieku ma ngħatalek xejn. Intom ġa mxebbejn, intom ġa stanejtu, issaltnu mingħarna, jalla issaltnu, ħansaltnu aħna wkoll magħkom. Jien naħseb li lilna l-Apostli Alla xeħitna għall-aħħar wara kulħadd bħalli kieku telaqna għall-mewt, għassirna spettaklu għad-dinja, għall-anġli u għall-bnedmin. Aħna boloħ minħabba fi Kristu, intom għaqlin fi Kristu. Aħna dajfa u intom qawwija. Intom nies ta' ġieħ, aħna bla ġieħ. Sa issa stess aħna bil-ġuħ u bil-għaġġ, bil-kemm imlibsa, imsawta u bla dar, ninkeddu u naħdmu bidejna stess. Iżda bilħuna u imbirku, jaħqruna u nistabru, jgħidu fuqna u nwieġbu biħlewwa, sirna qiesna il-knis tad-dinja, ir-rimi ta' kulħadd sal-lum. Minnix nikteb dan biex inħammrilkom wiċċkom, imma biex inwiddibkom bħal uliet eżiż. Għax jekk għandkom bl-eluf għallima fi Kristu, m'għandkomx ħafna mistirijiet, għax jiena u li bl-Evanġelju nistildilkom fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, rip il-mulej l-enkun min isejjaħlu. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb dak kollu li jagħmel. Rip il-mulej l-enkun min isejjaħlu, l-enkun min isejjaħlu fis-sewwa, ngħidu. Rip il-mulej l-enkun min isejjaħlu. Jaqtalhom xewqithom il dawk li jibżgħu minnu, jisma' l-għajta tagħhom u salvahom. Iħares il-mulej li ħbibu kollha, imma li ħżiena jaqridhom, ngħidu. Rip il-mulej l-enkun min isejjaħlu. Tifħir lill-mulej ix-xandar foħmi u jbierek kulħadd li sem qaddis tiegħu għal dejjem ta' dejjem, ngħidu. Rip il-mulej l-enkun min isejjaħlu. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa.
Ġara li darba s-sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa u d-disċipli tiegħu bdew jitfgħu iżbul ifarkuh bidejhom u jikluh. Xi wħud mill-Fariżej qalulhom: dan kif qegħdin tagħmlu dak li ma jiswix nhar ta' sibt? Qabeż Ġesu qalilhom: anqas da ma qrajtu x'għamel David meta ħadu l-ġuħ huwa u dawk li kienu miegħu? Ma qrajtux kif daħal fid-dar Talla u ħal ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej u kien minnu u tal il dawk li kienu miegħu? U madankollu ħadd ma kien jista' jiekol minnu li fil-qassisien biss. U qalilhom: bin il-bniedem huwa sit is-sibt ukoll. Il-kelma tal-mulej. Ħsib qasir fuq dan f'dan l-Vanġelu niltaqgħu ma' Ġesu li għandu d-disċipli miegħu kienu bil-ġuħ qabdu ftit żbul u bdew jieklu. Issa nserta li dakinhar kien is-sibt u kien hemm dawn il-mexxejja l-Fariżej u bdew jikkritikawhom għax kissru liġi. Issa kieku ma kienx hemm Ġesu u għen li d-disċipli jifhmu, forsi dawn id-disċipli kienu jħossuhom li huma ħżina għax kielu s-sibt, għax għamlu xi ħaġa li mhux suppost għamlu. Issa din il-liġi vera kienet hemm biex dak li jkun nhar ta' sibt jistrieħ. Però mbagħad dawn il-Fariżej kienu jużawha nistgħu ngħidu wkoll bħala mezz mhux biex jgħinu n-nies jikbru, mhux biex jgħinuhom jiltaqgħu mal-Alla, imma nistgħu ngħidu qisu tip ta' bullying. U dil ħaġa tista' tiġra wkoll fil-ħajja tagħna. Hawn ħafna ġenituri, hawn ħafna nanniet ikollok xi nepputi, xi tifel, xi tifla, adolescenti, u tibda kull ħaġa li jagħmlu tibda tgħidilhom li hija ħażina. Tibagħthom il-Knisja bil-fors, mhux biex jibnu relazzjoni mal-Alla. Dik it-tip ta' attitudni l-ewwel qabel kollox turi kemm aħna għadna ma fhimna xejn lill-Alla. U teqret it-tajjeb li jkun hemm fil-persuna. Ħafna drabi mhux is-soċjetà li qed tittellef liż-żgħażagħ huma l-adulti. Hija l-istess Knisja, l-bieraħ fil-Vanġelu qrajna imbiġ ġdid ma tistax tpoġġih f'damiġġani qodma. Il-problema ħafna drabi huma l-adulti fis-soċjetà li jkorrompu l-iżgħar. Għalhekk jew nitolbu l-mulej biex f'dan l-ispirtu ta' din ta' dan li għandna kemm smajna, hekk nifhmu aktar immorru lil minn dik li liġi. Immorru għall-ispirtu tal-liġi. L-ispirtu tal-liġi f'dan il-Vanġelu li għadna kemm qrajna kien li wieħed darba fil-ġimgħa jieqaf nhar ta' sibt, jieqaf mix-xogħol u hemmhekk jagħti qima l-Alla. Dak l-iskop. Li mbagħad wieħed joqgħod jidħol fid-dettalji u kif jgħid l-istess Ġesu jorbot ħafna mażri ma' ħadd ieħor, dak mhux ġej minn Alla. Dawk huma liġijiet li noħolquhom aħna bl-iskopijiet kollha tajbin, però fl-aħħar mill-aħħar jintesa l-iskop aħħari li f'dan il-każ kien li jistrieħu nhar ta' sibt u jagħtu qima l-Alla u neħlu nistgħu nużaw il-kelma fuq iċ-ċuċati. Ejjew nitolbu l-mulejjena biex fil-ħajja tagħna ma ninħlewx mal-affarijiet inutli, jekk id-dar ix nadifa żejjed, jekk l-affari ix tagħmel ħaġa u ix tagħmel oħra, bimmorru għall-essenzjal. U l-essenzjal bħalma dejjem ngħidu hu ir-relazzjoni tagħna mal-Alla u li ngħixu fl-imħabba lill-oħrajn. Fiskiet nitolbu fuq dan. U sanumu bil-wifqa u resqu talbna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, għall-isqfijiet tas-saċerdoti biex kull persuna responsabbli fil-Knisja tersa ilejk u tressa oħrajn magħha. Nitolbu.
Għalina l-koll qegħdin ngħixu f'di d-dinja kulħadd bl-esperjenza tiegħu biex quddiem il-liġijiet tiegħek nażlu li nkunu f'relazzjoni miegħek u l-affarijiet l-oħra nħalluhom f'posthom, f'post sekondarju. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanin ukoll għatina l-grazzja biex fir-relazzjoni tagħna miegħek mhux aħna nissuġġerixxu lilek x'għandek tagħmel imma nkunu qalbna miftuħa dejjem aktar għar-rieda tiegħek. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanin għall-Pellegrini kollha li jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. Wissa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej islim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel ibdil l-offerta nagħtu ġej kif jixtraq il-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis. Bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irradulek ħajr bi Kristu Sidna. Intħlaqt id-dinja f'kull ma fija u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u għedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis. Mli Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li inna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħek, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf talla danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Mulej intitma lill-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' donja kbar mogħtija lilna minn ibnek il-għażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nitata